Nselmulkom, wasalna l-intervist oħra l-lum PM News Malta maħna għandna l-Onorevoli Alex Borch li huwa membru parlamentari u li ivvota kontra l-emenda tal-IVF. Nselmulek, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Ma ħanibdew mill-ewwel bid-domandi. Mela x'taħseb fuq l-IVF? Iva, l-IVF hija liġi li daħlet fis-seħħ fl-2012 taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista. Hija liġi importanti ħafna għal pajjiżna x'hija liġi li tat l-opportunità lil diversi koppji sabiex jekk qabel ma kinux jistgħu jkollhom tfal, illum jista' jkollhom it-tfal, jew almenu jistgħu jippruvaw biex ikollhom it-tfal. U għalhekk nemmen li kienet liġi importanti għax tat tama lil ħafna koppji li qabel kienu qalbhom maqtwa li jistgħu jkollhom it-tfal. Iva, dik hija liġi li nemmen ħafna biha, hija liġi li dejjem kont favorija għax liġi li tat l-opportunità li kulħadd li jkun fl-istess livell bħal ħaddieħor. Għalfejn ħassejt li kellek tivvota kontra l-emenda tal-IVF? Iva, din is-sena waqt il-Parlament dis-sena kellna qudiemna liġi bill insomma li kienet qed tagħti diversi emendi fuq il-liġi oriġinali tal-IVF. Hija liġi li kellha diversi emendi, però waħda mill-iktar emendi li kont kontra jiena huma propju it-testijiet ġenetiċi fuq l-embrjuni. Issa jiena dejjem kont u għadni nemmen illi l-ħajja tibda mill-konċepiment sal-mewt. U dawn it-testijiet ġenetiċi li jsiru fuq l-embrjuni huwa pruvat xjentifikament illi jista' joħloq diversi danni lill-embrjun u saħansitra anke fatalità, ġifieri joqtol lill-embrjun. U għalhekk ma nistax nivvota favur xi ħaġa illi qed toħloq riskju serju lill-embrjun jekk nemmen illi il-ħajja tibda mill-konċepiment. U għalhekk jiena kont wieħed minn dawk id-deputati parlamentari illi ivvotajt kontra l-emendi lil din il-liġi oriġinali tal-IVF. Fil-fatt kif qed tajjeb ħafna inti hemm dan ħajġib periklu għall-futur tal-embrjuni friżati wkoll. Eventwalment ħajspiċċaw li qatt ma jiġu impjantati. X'taħseb rigward dan? Ekku jiena dik bażżani ħafna għax inti l-fatt illi dawn l-embrjuni illi għandhom xi difett ġenetiku qed twarrabhom u tifriżhom mingħajr garanzija x'ser jiġri minnhom dawn l-embrjuni, jiena dik beżżani għax inti aħna dejjem nisqu fuq il-kwalità tal-ħajja li persuna jkollha kwalità ta' ħajja tajba. U dik x'kwalità hi ta' ħajja meta inti din l-embrjuni li hija ħajja qed tifriżha u twarraba mingħajr garanzija li din il-qudiem tista' ikollha l-ħajja. Fax fl-aħħar mill-aħħar x'hawn nisbaħ mill-ħajja dejjem niġġieldu favur il-ħajja u dejjem niġġieldu wkoll għall-inklużjoni. Jiġifieri filli qegħdin nagħmlu furur pereżempju fuq Special Olympics, għaf tidiru konna din nitkellmu fuq Special Olympics kemm importanti biex ninkludu lil tfal b'diżabilità biex ikunu jistgħu jinkludu ruhom u jkun hawn inklużjoni u jistgħu jissoċjalizzaw ma' ħaddieħor. U b'daqqa il-ħin qed ngħidu li embrjuni li jkollhom xi difett ġenetiku jridu warbuhom u rridu biss trabi tajbin li jitwildu. Jiġifieri dik il-misconception li qed noħolqu fil-li qegħdin niġġieldu favur l-inklużjoni, fil-li qegħdin niġġieldu issa favur li ikun hemm twelid ta' trabi li huma mingħajr difetti. Jiena dik il-ħaġa qisni qed nara ambigwa u għalhekk ħassejt li għandi nivvota kontra dawn l-emendi wkoll. Ħafna jaħsbu li dan huwa l-bidu għall-ewġenika u eventwalment mar ġenetiku ieħor li ser jiżdied mal-issa u aktar embrjuni ser jispiċċaw friżati għal dejjem. Ġifieri bħalissa hemm disa u xekk u jafu jistiedu aktar quddiem. X'taħseb rigward dan? Ekku kif qed tajjeb inti bħalissa hemm 9 kundizzjonijiet li jittestjaw għal-jom, 9 kundizzjonijiet seri, però m'hemmx garanzija li l-qudiem jistgħu dawn ikomplu jżidu anke fuq affarijiet żgħar bħal Down syndrome pereżempju. U għalhekk jiena nħoss illi din il-parti minnha wkoll hija tagħti lok biex tivvota kontra l-liġi għax meta inti m'għandekx garanzija li l-kundizzjonijiet il-qudiem jistgħu jżidu sempliċement b'legal notice, jiġifieri m'għandek bżonn il-maġġoranza tal-Parlament, just b'legal notice jistgħu jiddeċiedu li jżidu pereżempju 5 kundizzjonijiet oħra jew whatever. Allura din minnha nnifisha jiena dbeżżani għax inti qisek m'għandekx limitu ta' kemm tista' żżid kundizzjonijiet u dik minnha nnifisha wkoll hija tal-ħsieb illi tagħtik tinkwetaku. Issa ħamolu pass-soltre mill-IVF ħafna pajjiżi ġenituri qed jażlu l-abort wara li jkun sar testijiet ġenetiċi mhux biss fuq l-embrjun anke fuq il-fetu. Jekk isibu difett ġenetiku dawn iwaqfu tqala. Taqbel ma dan u x'ser tagħmel biex dan qatt ma jidħol ġewwa pajjiżna? Jiena kif qedlek qabel jiena dejjem kont favur il-ħajja u għadni favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt u
għalhekk jiena dejjem nibqa' nivvota bl-istess mod. Jiġifieri jiena kif ivvotajt din id-darba favur il-ħajja, nibqa' nivvota anke f'ċirkostanzi oħra li jista' jkollna fil-Parlament bħal l-abort. Jiġifieri jien diġà ħriġt ukoll pubblikament kontra l-abort. U jekk ikolli l-opportunità li jkollna diskussa l-abort ġewwa l-Parlament ukoll ser nivvota kontra x'jiena dejjem nibqa' insostni favur il-ħajja. Għax jiena nħoss li aħna bħala bnedmin għandna nkunu, speċjalment jiena bħala deputat u bħala vuċi u rappreżentant tal-poplu Malti Wawċi kollu, għandi l-obbligu illi almenu nkun ta' vuċi għal dawk il-persuni li m'għandhomx vuċi, għax fl-aħħar mill-aħħar l-embriju m'għandux vuċi ta' xi ħadd li jista' jiddefendi ruħu, u għalhekk huwa obbligu tiegħi, inħoss li huwa obbligu tiegħi li jiena niddefendi lil dan l-embriju li m'għandux vuċi. Bħala żagħżugħ, inti żagħżugħ għalhekk tista' tgħid fil-bidu tal-karriera politika tiegħek, x'inhu l-ħsieb ta' żgħażagħ bħalek mill-aspett tagħhom bħala żagħżugħ mill-ħajja mill-konċepiment? Jiena meta għamilt dik id-deċiżjoni li nivvota kontra dawn l-emendi, bżajt illi ċertu żgħażagħ ħajoħduha kontrija. Però fil-verità bqajt impressjonat bl-ammont kbir, jiġifieri mijiet ta' messaġġi, mijiet ta' telefonati, mijiet anke ta' konverzazzjonijiet li kelli ma' żgħażagħ illi kollha qablu mal-istend li ħadd. One ovvjament qablu baqgħu impressjonati bl-istend li ħadd għax għadni deputat ġdid, għadni deputat żagħżugħ, m'għandix dak il-weight politiku li għandhom ċertu politiċi oħra b'esperjenza, u qisu biex tieħu dik l-istend it takes more than just hekk taqbad u tieħu deċiżjoni hekk għax deċiżjoni diffiċli ħafna. Però apparti hekk ukoll qablu miegħi mal-fatt illi bqajt insomma insostni mal-istess prinċipju li kellha qabel u ma bżajtx immur kważi kontra l-kurrent. Għax mhux faċli inti li tmur kontra l-kurrent u taqbad tieħu deċiżjoni. Però ħassejt li kienet l-aħjar deċiżjoni fl-interess tal-poplu Malti Wawċi kollu u ser nibqa' naħdem biex inwassal il-messaġġ tiegħi illi xi drabi hawn dik l-istigma li ż-żgħażagħ huma liberali huma jgħaddi kollox, però fil-verità mhijiex hekk, anzi huwa l-oppost, hawn ħafna żgħażagħ moħħhom miftuħ, però iżommu l-istess u jħadnu l-istess prinċipju u valuri, speċjalment meta nitkellmu fuq il-ħajja. Il-ħajja importanti ħafna u għalhekk nemmen illi din il-liġi u speċjalment jiena il-mod ta' kif votajt bħala żagħżugħ wassalt messaġġ illi żgħażagħ għadhom hemm, għadhom bi prinċipji u għadhom jimportom il-ħajja. Grazzi ħafna. Nittama li konna opportunità oħra li jiftu anke fuq suġġetti diversi, speċjalment fuq Għawdex. Din bħalma sajtu tisimgħu segwu intervista ma' l-Onorevoli Alex Borch rigward l-emendi tal-IVF u wieġeb għal-mistoqsijiet li kellna lih. Grazzi ħafna u selmu l-pom. Grazzi.